Tnieda l-Konsultazzjoni pubblika dokument dwar il-politika lingwistika għas-snin tal-Primarja. Dan bil-għan li tippromovi l-bilingwiżmu primarjament tal-Malti u l-Ingliż fost studenti li jkollhom bejn 8 snin u 11-il sena. Il-prinċipju bażiku li fuq twasslu dawn il-linji gwida huwa li t-tfal għandhom dritt jiżviluppaw b'mod sieħ il-kompetenzi bilingwi skont l-età tagħhom. F'dan id-dokument wieħed isib dettalji dwar il-benefiċċji tal-bilingwiżmu flimkien ma' linji gwidi għat-tfal, l-għalliema u anke l-ġenituri li wkoll huma protagonisti f'dan l-iżvilupp. Fost oħrajn id-dokument jipproponi li l-ġenituri u l-kustodji tat-tfal għandhom jużaw kemm il-Malti u l-Ingliż fid-dar, fl-istess ħin li jinvolvu ruhom fi dialogi bis-sens ma' uliedhom u jħolqu ambjent fid-dar li jħeġġeġ il-litteriżmu taż-żewġ lingwi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana qalet li daw kollha involuti fl-edukazzjoni għandhom jaħdmu flimkien biex jiżguraw li t-tfal kollha jirnexxilhom jiksbu dawn il-ħiliet. Il-Malti hija lingwa diffiċli u allura kemm jista' jkun irridu nużaw kull mezz possibbli biex nitalmuh sewwa. Però ovvjament imbagħad hemm ħtiġijiet oħrajn illi ikun hemm lingwi oħrajn li wieħed jitgħallem, speċjalment l-Ingliż u lingwi oħrajn illi llum it-tfal tagħna huma sposti għalihom, mhux qed nitkellmu biss it-Taljan, qed nitkellmu l-Franċiż, qed nitkellmu ċ-Ċiniż, qed nitkellmu diversi lingwi oħrajn illi huwa tajjeb għaliex meta tfal ikunu qed jitgħallmu lingwa oħra, ikunu wkoll qed jistimulaw il-proċess kreattiv tagħhom u l-proċess tagħhom biex ikunu jistgħu jiżviluppaw ħiliet għal matul il-ħajja kollha. Il-pubbliku ħeġġeġ iwassal ħsibijiet fuq dan id-dokument billi jibgħat email fuq lara.an.vella@ilearn@edu.mt sa 30 ta' Ġunju. Id-dokument jinsab fuq is-sit elettroniku tal-Ministeru għall-Edukazzjoni.